B'mod regolari tul is-sena, pajjiżna qed jirċievi rapporti pożittivi dwar l-andament tal-ekonomija Maltija. B'reazzjoni għall-aħħar rapport dak ta' Fitch, il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna sostna li dan mhux xejn għajri l-frott ta' governanza tajba ta' pjan ekonomiku b'saħħtu li l-Gvern beda jimplementa sa minn meta ħadd tmum tal-pajjiż fidejh. Ix-xogħol qegħdin nibnuh saf step by step. Għal din is-sena l-2016 għandna ruxmata ta' miżuri li se jkomplu isaħħu l-ekonomija imma iżjed minn hekk se jibdew jifirxu il-ġid. U aħna konfidenti għaliex hemm l-ikbar indikatur li huwa l-investiment. Il-fatt li l-investiment qed ikun qawwi speċjalment mill-privat jawgura li da se jkompli għall-futur ukoll. Cicluna fisser kif dak ta' Fitch u aġenziji oħra ta' klassifikazzjoni ta' kreditu huwa eżami komprensiv fuq l-ekonomija fejn ikunu eżaminati l-oqsma ekonomiċi ewlenin tal-pajjiż. Ħarsu lejn l-ekonomija sew is-settur bankarju li ratu b'saħħtu, jaraw l-investiment, jaraw is-settur privat, jaraw l-impjieg, jaraw kull issue u kull rokna tal-ekonomija tagħna. Fosthom l-investiment tas-settur tal-enerġija li minkejja l-kliem ta' tifħir mill-Aġenziji ta' Klassifikazzjoni tal-Kreditu Internazzjonali l-Oppożizzjoni tagħżel li tibqa' tikkritika. Il-partit tal-Oppożizzjoni sfortunatament dejjem jikkritika dawk il-proġetti l-iktar li nħossiena se jkunu kontribut kbir għall-ekonomija. Ir-raġuni li qed jażlu jkun jiġġudika il-poplu. Bil-pedament li nbena sissa u l-miżuri proposti għal din is-sena, il-Ministru Cicluna stqar li l-poplu Malti għandu jserraħ moħħu li kif imbassar minn Fitch stess, l-ekonomija Maltija se tibqa' għaddejja bl-istess ritmu u tkompli tiżbuq it-tkabbir ekonomiku tal-pajjiżi Ewropej.